Anzjana ta' 72 sena spiċċat l-isptar bi ġrieħi gravi wara ttajret minn żiemel il-bieraħ fl-għaxija fir-Rabat Għawdex. L-inċident seħħa l-ħabta ta' 8 ta' filgħaxija fit-triq ir-Repubblika waqt it-tiġrijiet taż-żwiemel. Il-mara li mir-Rabat ittieħdet l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, iżda aktar tard ġiet trasferita lejn l-Isptar Mater Dei għall-kura. Jidher li wara dan l-inċident 7 persuni oħra kienu involuti f'inċident ieħor fl-istess attività tat-tiġrijiet taż-żwiemel. S'issa da mhux magħrufa l-kundizzjoni ta' dawn il-persuni. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. It-tlieta l-ħabta ta' nofsinhar sar l-ewwel inċident tat-traffiku f'Ħattart bis-sewwieq tal-mutur qed isofri minn feriti gravi. Għal xi raġuni li għadha mhix magħrufa sar impatt bejn trakk tal-ħaxix misjuq minn raġel ta' 38 sena residenti ħaż-Żebbux u mutur tat-tip KSR Moto misjuq minn raġel ta' 21 sena minn Birkirkara. L-inċident seħħ fit-triq l-Għariex kantuniera ma' triq l-Imdina. Is-sewwieq ta' trakk jidher li ma sofra l-ebda ġrieħi filwaqt li s-sewwieq tal-mutur ittieħed l-Isptar Mater Dei għall-kura fejn ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi gravi. F'inċident separat iżda fl-istess lokalità seħħ inċident tat-traffiku ieħor għal ħabta tan-nofsija fit-triq Pitkali. Dan hekk kif saret ħabta bejn karozza tat-tip Mazda Demmjo misjuqa minn raġel ta' 20 sena minn Ħall Qormi u mutur tat-tip Aprilia Atlantic misjuq minn raġel ta' 33 sena minn San Ġwan. Is-sewwieq tal-mutur ittieħed l-Isptar Mater Dei għall-kura u ġie ċertifikat li qed isofri minn feriti ħfief filwaqt li s-sewwieq tal-karozza ma kellux bżonn l-assistenza medika.